Laħwa aħna m'għandniex irħam, m'aħniex deb, però niswa ħafna iżgħet mid-deb. Aħna trab. Trab differenza, mhux vera, jekk bidwi jmur jażaq fl-għalqa il-ħamrija trab ma tgħidlux ħajma. Aħna trab ħaj. Immaġinaw ftit. Trab ħaj li nħossu. Għandna l-emozzjonijiet tagħna, kapaċi nħossu d-dwejjaq, kapaċi nħossu l-ferħ, il-simpatija, l-ansjetà, kapaċi wkoll nibżgħu. Mhux vera. Aħna nies li nibżgħu. Jista' jkun tibża b'raġuni valida, jekk inti tersa f'tarf ta' sies, tibża li taqal iżda huwa biża' tajjeb. Tajjeb, hemm jibża minn ġurdin tal-imramma, issa mhux ħanqogħdu nitlu. Però il-ħaġa li aħna nirreaġixxu u badna b'ċertu dwejjaq jew biża' dik hija parti mill-umanità tagħna. Il-Bibja titkellem dwar il-biża' minn diversi aspetti. Tajjeb? L-ewwel ħaġa ovvjament il-fatt li aħna nibżgħu, dan huwa l-tifsira sempliċi tagħha. Illi anke kultant nibżgħu minn xulxin, nibżgħu minn xi kriminal, nibżgħu minn xi qattil, mhux vera. Però aktar minn hekk, il-Mulej nifsu lil-Lut meta daħlu fl-art imwiegħda jgħidilhom li jiena se nibda minn dan il-jum nitfa' it-trejid u l-biża' tiegħek fuq il-popli li huma taħt is-sema kollu. Li malli jisimgħu b'aħbarek jitredu u jkunu imdejqin minħabba fik. Ġifieri huwa fatt illi aħna bħala nies nibżgħu minn xulxin. In-nies mitlufa jibżgħu minna u li talla. U għalhekk ħafna drabi jirradikolawna, ħafna drabi ma jkunux iridu jagħmlu magħna u kultant jippersegwitawna u wkoll joqtluna. Aħna da parti tagħna nkunu naħseb jiena dgħajfa jekk aħna nibżgħu minnhom għaliex Sidna Ġesu jgħidilna tibżgħux minn dawk li kapaċi joqtlu l-ġisem tagħkom imma mbagħad m'għandhom xejn x'jistgħu jagħmlulkom iżjed. Ġifieri l-biża' minn xulxin hemmhekk qiegħda. Dik l-ewwel tip ta' biża' meta inti prattikament tibża' għax inti meddet jew ipperikolat tinsab f'xi tip ta' periklu. Ma l-Bibja tmur oltre minn hekk. Tuża kelma biża' biex tissinifika dik il-reverenza jew rispett jew ġieħ illi għaddej jagħti lil xi ħadd li huwa ogħla minnu, lil sidu, tajjeb, lill-imgħallem tiegħu. U allura jfittex illi iservih fedelment u kif suppost. Tajjeb, anke fir-relazzjoni tagħna malla, il-Ġoswe pereżempju fix-Xjuħitu meta kellem lill-poplu jinkoraġġihom sabiex jibżgħu mill-Mulej. Difatti jgħidilhom issa għalhekk ibżgħu mill-Mulej u għaqdu lilu bis-sinċerità u l-fedeltà. Ġifieri il-fatt li meta ngħidu tibża' minn Alla jfisser li inti taqdih, tajjeb, għax taraf li inti inferjuri, tajjeb, u li għamilna mhux aħna lilna nfusna u allura għandna dan id-dover li aħna naqduh bis-sinċerità u l-fedeltà warbu l-Allat li missirijietkom dew min-naħa l-oħra tax-xmara u fl-Eġittu u waqdu lill-Mulej. Ġifieri meta qegħdin ngħidu tibża' issa b'sens reverenzjali, b'sens li inti trid tagħti ġieħ lil xi ħadd li huwa ogħla u superjuri minnek. Anke l-Apostolu Pawlu jgħidilna li għandna nissottomettu ruħna lil xulxin, tajjeb mhux wieħed ħajtkabbar fuq ħadd ieħor, imma nissottomettu ruħna lil xulxin bħal aħwa fil-biża' ta' Kristu jgħidilna. Il-fatt li aħna għandna reverenza jew nixtiequ nagħtu ġieħ u nur lil sit uniku tagħna Ġesu Kristu, tajjeb għandna ninġibu flimkien f'dik l-unità u għoża reċiproka. F'dan is-sens mela il-biża' tfisser devozzjoni, tfisser lealtà lejn wieħed superjuri għalik. Tfisser ukoll
meta ngħidu biża, il-Bibja tuża f'sens ta' timenza. Bl-Ingliż għandna l-kelma awe. Illi inti tinsab affaxxinat, tinsab tħossok gżejr, tħossok minn xejn fil-preżenza ta' xi ħadd ta' bilħaq kbir. Xi ħadd ta' bilħaq majestus. Kif ġralu Iżajija meta ra lil Mulej fit-tempju, tiftakru il-viżjoni tiegħu jirrakkunta hu stess f'kapitlu 6 tal-ktib tiegħu fejn jgħid li ra lil Mulej fil-għolu merfuħ u l-anġli l-serafin qegħdin jgħidu li xulxin qaddis, qaddis, qaddis. Immaġinaw l-Iżajija, sempliċi bniedem qed jara din il-viżjoni ta' Alla. U imbagħad qal jaħasra għalija mitluf jien għax jien raġel b'xoftej imnizza u nammar fost poplu b'xoftej imnizza. Għax għajnejja raw is-sultan, il-Mulej tal-eżerċiti. Fi kellu dil-viżjoni ta' Alla l-kbir, Alla suprem, u ħassu ċkejken. L-istess bħalma ħassu Pietru wara li il-Mulej Ġesu għallu biex jixħed ix-xibka fuq in-naħar tad-dajsa, għallu taqbad il-ħut, tibżax avolja ilek il-lej kollu tipprova taqbad il-ħut u ma rnexxilekx, u Pietru meta tella dik il-qabda kbira ta' ħut, realizza illi Ġesu ma kienx sempliċi bniedem, mhux teħed qudiemu qallu Mulej, dbiet minni għax jien raġel mitneb. F'da sens hawnhekk ukoll Bibja tuża il-kelma biża biex tesprimi timenza. Tesprimi dak il-tkexkix illi wieħed dajef u żejr ħoss fil-preżenza ta' xi ħadd kbir. U allura issa ninsabu f'pożizzjoni biex insaqsu l-mistoqsija x'inhi allura l-biża tal-Mulej. Il-Bibja issemmi l-biża tal-Mulej għexieren possibilment mijiet ta' drabi. Hija tema prinċipali fil-Bibja. Infatti nistgħu nsejħu l-Bibja bħala ktieb illi għallimna l-biża tal-Mulej. Però ħafna nies forsi maħniex ċari x'inhi eżattament il-biża tal-Mulej. It-tweġiba hija waħda sempliċi. It-tweġiba il-biża tal-Mulej hija dawn it-tlet affarijiet illi għadni kif semmejna. ċoħ illi inti literalment jaqbdek terrur, biża fil-versens tal-kelma, fil-preżenza tal-Alla, illi inti tirrispettaħ, illi inti turi timenza appuntu għax huwa Alla infinit fil-glorja u fil-kopor tiegħu. Il-biża tal-Mulej jinkorpora dawn it-tlet elementi. Nkunu qegħdin niżbaljaw serjament jekk aħna ngħidu illi inti li titwerwer jew titkaxkex jew jaqbdek il-biża minn Alla dik m'għandix taqsam. Le, ma nkunux qegħdin naqraw l-Iskrittura kif inhu xieraq, meta Ġesu qalilna tibżawx minn dawk illi wara li joqtlu ġisimkom m'għandhom xejn aktar x'jagħmlu, aktar x'ngħidilkom jien minn min għandkom tibżaw. Ibżaw minn dak li wara li jkun qatel għandu wkoll l-awtorità li jixħed fl-infern. Iva ngħidilkom ibżaw minnu. Preferenza għal Alla, ovvjament. U allura x'tip ta' biża qiegħed jissuġġerixxi Ġesu hawnhekk. Il-biża bħal l-istess bħalma jiena nibża fid-djufija tiegħi. Min xi ħadd jista' jagħmel lil ħsara, hekk ukoll għandi nibża minn Alla li jista' jagħmel lil ħsara appuntu billi jikkastigani fl-infern. Jekk ma nżommux qudiemna l-ewwel ħaġa dan it-tip meta ngħidu l-biża tal-Mulej jinkludi dan it-tip ta' biża. Altrimenti nkunu qegħdin nagħtu stampa żbaljata meta il-ħalliel wieħed mill-ħallelin mislub ma' ġenb Ġesu. Tajjeb, beda biex ma sieħbu wkoll u mal-bqija tan-nies kienu qegħdin jinsolentawh u jiżżuffjettaw b'Ġesu. Però fid-daqqa u l-ħin apparentament kellu bidla fil-qalb tiegħu u waqfu lil sieħbu dan il-ħalliel. U qallu ma tibżax minn Alla tara li qiegħed taħt kundanna. U aħna qegħdin ninsabu fejn ninsabu għax ħaqna. Ma dan ma mex ħażin. Meta qallu ma tibżax minn Alla tara li qed taħt kundanna x'kien qed jgħidlu dak il-ħalliel li siebu.
qed jgħidlu ma tibżax issa li aħna diġà bdejna kastigati u hemm għar jistenniena minn hekk li mhux sempliċement se mmutu fiżikament. U qed jgħidlu mhux aħjar tiġi f'sensik u tibża minn Alla. Il-għaliex Alla kapaċi bħala mħallef ġust jikkastiga lil ħsiena bħalma appuntu aħna. U għalhekk imbagħad dar lejn Ġesu bil-biża li kellu, bit-terrur li kellu minn Alla illi kien jikkastika, kien beda jikkastigah għall-kriminalità tiegħu u kien jaf il-kuxjenza tiegħu li ħaqqu wisq aktar minn hekk. Allura dar fuq Ġesu qallu mulej Ġesu ftakar fija meta tidħol fis-salta tiegħek. U Ġesu appuntu dakinhar stess wedu li jkun fil-ġenna miegħu. Ma nistgħux aħna ndur li Alla jekk m'għandniex dan it-tip ta' terrur minn Alla. Alla imħallef ġust, Alla illi ma jaħfirix lil-ħatja, Alla illi ma jixxaħħamx, Alla li jagħmel ġudizzju bir-reqqa. U jekk u la darba huwa hekk, allura jien nibża minnu. Dan huwa d-difett serjissimu fis-soċjetà tagħna. M'għandix dan it-tip ta' biża' minn Alla. Taħseb illi ħatiskansa l-ġudizzju tal-Alla, taħseb illi se tgħaddija lixxa. Mhux hekk jaħsibha Ġob. Ġob fil-ktieb tiegħu kapitlu 23 vers 13, Ġob hawnhekk qiegħed jitkellem dwar Alla, dwar il-kobor tiegħu illi jixtieq isibu li kont naf fejn insibu qed huwa wisq kbir, huwa wisq lil minni. Aħna nużaw il-kelma trascendenti, Alla trascendenti. Alla lilin minna nfusna. M'għandux x'jaqsam magħna u jkompli jgħid id-deċiżjoni tiegħu hija waħda. U min jista' jdawru u Alla setan vera u dak li tixtieq ruħu dak jagħmel. Għalhekk u jagħmel dak li qata għalija u bħal dawn għandu ħafna f'moħħu. Għalhekk qudiemu nitbellaħ jgħid Ġob. Li nafu li kien bniedem redd u jibża minn Alla, bniedem ġust. U qed jgħid hawnhekk qed jammetti qudiemu nitbellaħ malli naħseb nitkaxkex minnu. Malli naħseb nitkaxkex minnu. Dat tip ta' biża' l-aħwa rridu nikkoltivaw, rridu nerġgħu niskopruh fina nfusna. Għalhekk qudiemu nitbellaħ meta naħseb nitkaxkex minnu. Alla jdajjif li qalbi u dak li jista' kollox ibeżżani. U jekk taqra l-ktieb ta' Ġob kollu tibda tintuna kosu. Dawn nies tal-qedem x'biża' kellhom minn Alla. Il-biża' tat-twerwir għax Alla huwa Alla omnipotenti u aħna maħna xejn li f'trapp. Għalhekk kostantement il-Bibja kull darba tfakkarna dwar l-importanza kruċjali li aħna nibżgħu minn Alla. Fil-qari tagħna dalgħodu rajna l-bidu tal-erf huwa l-biża' tal-mulej bil-għaqal huma dawk li jħarsu l-kmandamenti tiegħu. It-tifħir tiegħu jibqa' għal dejjem. Jekk taqra l-ktieb tal-Proverbji, il-ktieb tal-Proverbji huwa kors twil u dettaljat li jkopri l-aspetti kollha tal-ħajja. Jekk inti trid tgħix ħajja sura ta' nies, ħajja li toġob il-Alla, il-ktieb tal-Proverbju huwa proprjament għalik. Però t-teżi ta' dan il-ktieb fil-bidunet jgħidilna il-biża' tal-mulej huwa il-bidu tat-tagħlim. Ġifieri l-ABC ta' kull edukazzjoni illi ħaqqa tissemma edukazzjoni hija li jkollok il-biża' tal-mulej. Iżda l-boloħ jistmerru l-erf u t-twittib. Ġifieri għandek żewġ tipi ta' nies bażikament. Dawk li jibżgħu minn Alla u allura jħarsu l-kmandamenti tiegħu u dawk li huma boloħ u jaħsbu li mhux biss jistgħu jgħadduha mingħajr Alla ma jikkapaċi jisfidaw il-Alla u vilment jagħmlu fattihom aktarx milli jonoraw il-Alla fil-ħajja tagħhom. Għalhekk iridu ngħidu li l-biża' tal-Alla
huwa it-terrur tagħna minnu, ir-reverenza, ir-rispett li nurruh, it-timenza li aħna nesprimu fil-preżenza tiegħu. Aktar minn hekk, il-biża' tal-Alla huwa l-qima reverenti, mhux kwalunkwe qima, mhux qima frivoluża, qima kollha ċajt u daħ u trivjalità u ċajt u bluwa, ma qima reverenti għaliex nafu minnu Alla. Alla qaddis, Alla ta' ġustizzja li ma bħala, Alla ta' erf, ta' mħabba, ta' tjieba, ta' ħniena, appuntu għalhekk nibżgħu minn Alla. Illi nagħtuh il-qima tagħna, s-servizz tagħna leh. U allura ma jistax jonqos illi nżommu il-kmandamenti tiegħu mhux parti imma kollha kemm huwa dan huwa l-għan ta' ħajjitna. Għalfejn ninsabu f'din id-dinja? Mistoqsija tajba. Għalfejn? Alla ta' il-ħajja li trab. U allura aħna li nissejħu bledmin. Għalfejn aħna? Bledmin. Għalfejn maħluqin? L-Ekklesjasti huwa l-tfittxija u t-tfittxija għal din il-mistoqsija u jagħtina risposta propjament fl-aħħar tal-ktieb. Fl-aħħar tal-ktieb fejn wara li għaddiena minn diversi esperjenzi, x'kapaċi jagħmel bniedem, x'kapaċi jfittex il-bniedem, tajjeb, fl-aħħar mill-aħħar jgħid li l-konklużjoni wara l-instema kollox hija din ibża minn Alla u ħares il-kmandamenti tiegħu. Li fiha sabiħa il-poeżija u kif kienu jitkellmu l-lut hija li kien jgħidulek frażi u mbagħad jagħmlu frażi oħra biex tispjega l-ewwel frażi. U ditgħinna ħafna ġifieri il-biża' tal-mulej x'inhu f'dan il-każ jgħidilna ibża minn Alla u ħares il-kmandamenti tiegħu. Il-biża' tal-Alla ifisser ħares il-kmandamenti tiegħu. Meta qed tħares il-kmandamenti tiegħu ifisser qed tibża minn Alla. Ibża minn Alla u ħares il-kmandamenti tiegħu għax dan huwa d-dmir ta' kull bniedem. Tiegħi, tiegħek, ta' kulħadd, tan-nies salvati, tan-nies mitlufa, huwa xorta waħda d-dmir tagħna bħala trab ħaj quddiem Alla omnipotenti illi nosservaw il-kmandamenti tiegħu għax Alla jagħtina raġuni hawnhekk għala. Għax Alla jagħmel ħaq minn kull ma jsir. Minn kull ħaġa moħbija sew tajba kif ukoll ħażina. Jiġifieri il-biża' tal-mulej tinkludi il-fatt li aħna hemm bżonn li Alla nonorawh bħala l-leġislatur tagħna. Alla tagħna liġi. Kitibha fil-kuxjenza ta' kull bniedem bewwieħed ieħor jaf x'inhu tajjeb, jaf x'inhu ħażin. Aktar minn hekk ukoll jaf li m'għandux jagħmel ħażin, imma obbligat jagħmel it-tajjeb. Il-bniedem jafu da. Jista' jinnegah, jista' jikkomplika l-affarijiet, però bażikament hemm qiegħed at-tarif. U aktar aħna wliedu li Alla kiteb il-liġi tiegħu fi qlubna, ħażżiżha f'moħħna. Aktar u aktar. Għalhekk l-Apostlu Pawlu fil-ittra tiegħu lill-Korintin, 2 Korintin 5 vers 10 jgħidilna li aħna l-koll jeħtieġ nidhru quddiem it-tribunal ta' Kristu. Huwa sar għalina, huwa spiritwalment vantaġġjuż għalina illi niftakru illi qatt nagħtu kont tagħna nfusna individwalment. Mhux tagħmel ħadd ieħor, ħafna drabi aħna issa ta' ħadd ieħor biskop ħażin. U nilagħbu tal-pulizija fuq ħadd ieħor u ħsibna biex nixtlu xulxin fil-vojt. Fil-ġudizzju se nagħtu kont tiegħi nnifsi. U inti tirrispondi għalik innifsek. Jeħtieġ nidhru quddiem it-tribunal ta' Kristu biex kull wieħed jieħu l-ħlas tal-ħwejjex li jkun għamel meta kien għadu fil-ġisem sew tajjeb u kemm ħażin. U allura x'in il-konsegwenza ta' kollu? La darba danu minnu Pawlu jgħidilna billi nafu xi jfisser il-biża' tal-mulej
nfittxu l-infemu, jew nfittxu nipperswadu lin-nies. Meta ningaġġaw fl-evanġeliżmu, ngħaddulhom il-Vanġelu ta' Ġwanni, ngħaddulhom ktejjeb, biċċa letteratura Kristjana tista' twassalhom għas-salvazzjoni, l-aħwa qegħdin nagħmlu xogħol fejjied ħafna. Qegħdin nwissuhom in-nies illi qatt jidhru quddiem l-imħallef tagħhom. Mhux vera. U Pawlu qed jgħid billi nafu xi jfisser il-biża' tal-mulej. Xi ħaġa ripetuta fit-Testament il-Qadim li Alla ma jiffrankajiex lil min ħati. Alli jurihni jiena u tjieba u l-miżerikordja tiegħu ma wliedu sal-1000 ġenerazzjoni jgħidilna. Ma jiffrankaħiex il-dawk li huma ħatja. U għalhekk irridu nenfasizzawha din il-ħaġa. Il-biża' tal-mulej jfisser ukoll illi bih meta inti għandek il-biża' tal-Alla f'qalbek, tajjeb, iżommok milli tgħix jew tiżvija lejn il-ħażen. Imma aktarx il-biża' tal-mulej servina bħala sigriet għal ħajja ġusta, ħajja tajba, ħajja ta' pjetà. Proverbji 8 u vers 13 jgħidilna dal-preċiżi kelmiet. Il-biża' tal-mulej u il-mibeda tal-ħażen. Smajtuha? Il-biża' tal-mulej waħda mill-ħafna definizzjonijiet. Ma jistax f'sentenza waħda tispjega x'inhi l-biża' tal-mulej. Ma di waħda minnhom. Biża' tal-mulej hija il-mibeda tal-ħażen. Jekk il-ħażen ma jdejqekx, fik innifsek l-ewwel ħaġa. Imma wkoll f'ħadd ieħor, meta tisimgħu jidaj, meta taraħ jinganna lil ħadd ieħor, meta taraħ infidil fi żwieġ, meta taraħ bil-sin u laxk, jekk ma jdejqux dak l-affarijiet, m'għandekx il-biża' tal-Alla. Mhux biss li tħobb is-sewwa, imma wkoll li tobgħod il-ħażen. Tobodu, tirreżistih, tipprotesta kontrih, tikxfu, tesponih. Il-biża' tal-mulej huwa il-mibeda tal-ħażen, il-gburija, l-arroganza, l-imġiba ħażina u l-fom giddib nobodhom. Dik hija l-biża' tal-mulej. Il-biża' tal-mulej abbinat ma' għejxien prattiku xieraq. Il-biża' tal-mulej li servina bħala il-motivazzjoni, il-molla ħanajdu hekk, li timbuttana l-qoddim sabiex il-Alla nistmawh fil-għoli, sabiex il-Alla natuh il-post xieraq tiegħu. U nuru lejh timenza. Timenza maqda bimħabba lejh, iva, b'konfidenza fih. L-istess tip tal-proverbji passi li forsi huwa familjari għalikom fejn jgħidilna hekk afda fil-mulej b'qalbek kollha. Afda fih. B'qalbek kollha. Bit-totalità, bil-fakultajiet kollha tiegħek, bl-intelligenza tiegħek, bil-kuxjenza tiegħek, bruħek, ġismek afda fih b'qalbek kollha. U fuq femtek la tafdax. Kemm hija għajnuna lina il-poezija ebrajka, kif kienu jiktbu l-antiki. Frażi tispjega lill-oħra. X'jiġifieri kif nista' nafda fil-mulej b'qalbi kollha billi ma tafdax fuq il-fehma tiegħek. Meta tafda fuq il-fehma tiegħek, meta tisma' xi ħadd jgħidlek l-infern hawn fid-dinja qiegħed, qed jafda fuq il-fehma tiegħu. Tinnutaw? Tinnutaw? Moħħu qed jgħidlu hekk. Mhux qed jafda f'Alla, illi Alla għalilna u issina ripetutament illi hemm infern, fejn hemm il-biku it-teżis ta' snin, fejn hemm nar li ma jintefix, fejn id-duda tagħhom ma tmutx. Qed jafda fuq fehmtu. X'jgħidlu moħħu, sa fejn twassal l-intelligenza tiegħu. Aħseb fih fil-mixi kollu tiegħek u hu iwittilek traqatek f'kelma waħda trid suċċess, aħseb fih fid-deċiżjonijiet kollha li se tieħu, f'kull pass li tmitt, f'kull ħaġa li ħadd tagħmel,
Aħseb f'Alla. Ittieħ sempliċement garzella f'ħajtek, parti minna, riservat għat-tali jum u t-tali ħin. Aħna fih ngħixu u nitħarku u għandna l-eżistenza sħiħa tagħna. Aħseb fih fil-mixi kollu tiegħek. La żżommx lek innifsek baref, ibża mill-mulej u warrab mill-ħażen. Jerġa' jirrepetiha vera, meta tibża mill-mulej jfisser li ħadd warrab mill-ħażen. Is-soċjetà tagħna l-aħwa llum qiegħda fit-triq wiesa ta' hedonizmu fejn in-nies jridu ipaxxu l-passjonijiet tagħhom, jagħmlu dak li jfettlilhom, jagħmlu skont il-pjanijiet ta' moħħhom u Alla mhuwiex fi ħsibijithom. U din hija prattikament il-raġuni għala il-familja di jisfaxxaw, l-edukazzjoni saret ċajta goffa f'pajjiżna. Vera jew le? Fejn it-tfal saru jikmandaw il-ġenituri tagħhom. Fejn it-tfal saru jiżżuffjettaw bl-għalliema tagħhom. M'hemmx biża' Alla. M'hemmx biża' Alla. Pawlu meta akkuża d-dinja pagana ta' żmienu li hija l-istess bħal ta' żminijietna għar taħsbu xi differenti. Beda biex jgħid ħadd ma jfittex il-Alla. Il-koll ħarġu mit-triq u jibda jagħti mbagħad kwotazzjonijiet dwar l-ilsien, dwar kif il-bniedem juża l-membri ta' ġismu biex jagħmel id-deni u biex jispiċċa m'hemmx biża' Alla quddiem għajnejhom. Jala l-akkuża kollha tiegħu b'din sentenza waħda m'hemmx biża' Alla quddiem għajnejhom. Il-raġuni fundamentali għala l-bniedem huwa f'dan l-istat ta' gburija minn fuq bin nifsu. Jaħseb li jista' jgħaddi mingħajr Alla. M'hemmx biża' Alla quddiem għajnejhom. Mentri aħna nafu li jekk inti tkun ta' bilħaq għaref, ta' bilħaq tgħix ta' bniedem li int u mhux ta' annimal. Hemm bżonn li jkollok il-biża' Alla. Għaliex il-biża' Alla waslek għall-erf veru. X'nenfasizzaw li żjed fis-soċjetà tagħna? L-akkademja. Kemm kapaċi jkollok ċertifikati, vera? Kemm kapaċi tkun gradwat u matrikolat mill-università, kemm għandek in-nies stmati huma dawk li għandhom il-litri wara isimhom, għandhom il-PhDs, dawk huma n-nies orrif li aħna ħarsu lihom, vera? Xi żball kbir. Xi żball kbir. Meta aħna nħalltu l-erf mal-kisba tat-tarif jew mal-intellettwaliżmu. Intellettwaliżmu. Kif tista' takkwista l-erf veru meta inti tinsab f'relazzjoni tajba mal-Alla? Altrimenti tkun mhux żvijajt, tkun tlift l-identità tiegħek. Għana xadna li huwa l-bniedem trap ħaj. Aktar minn hekk trap ħaj maħluq fuq xbija ta' min għamlu. U allura dak it-trap ħaj mhuwiex indipendenti minn Alla. Imma minn natura tagħna nfusna. Ma nistgħux naħarbu u ma nistgħux ngħaddu mingħajr Alla. Dan huwa l-erf veru, dan huwa l-bidu tal-erf veru. Il-bidu, il-biża' Alla huwa l-bidu tal-erf. Mnejn illum il-ġurnata nista' insibu dal-erf? It-tweġiba hija sempliċi ħafna. Issibu fi Kristu Ġesu Sidna. Illi Alla ikkostitwih, Alla ħatru biex ikun l-erf kollu tagħna. Wow! L-erf kollu tagħna. L-ewwel Korintin, Pawlu qed jikteb lin-nies li kienu għadhom indakrin ħafna bil-paganiżmu u bl-intellettwaliżmu tagħhom,
tafu intom Korintu, Ateni, dawk il-partijiet kemm kienu jafsu fuq il-filosofija u fuq l-erf mondan. U Pawlu jikbilhom u jgħidilhom intom bis-saħħa Alla li intom fi Kristu Ġesu li minant Alla sar għalina erf. Kristu huwa lotja Alla għalina biex nkunu ta' bilħaq orrif. Meta nafu lil Kristu u nimxu miegħu bħala dixxipli qegħdin insiru kull ma jmur nies orrif. Mhux bl-istandard tad-dinja ovvjament. Mhux bl-istandard tad-dinja, imma kif qal Ġesu nnifsu. Dak li huwa stmat fil-għoli fost il-bnedmin huwa abominazzjoni, huwa kerrieħ quddiem Alla. Dak li Alla jagħti valur fuqu, il-bnieda ma jistmaħx. Hemm dan l-antagonizmu. Kristu sar għalina l-erf mingħand Alla. Aktar minn hekk, il-ġustizzja tagħna mingħand Alla, it-taqdis, il-fidwa, kull ħaġa li aħna neħtieġu tinsab fi Kristu, aħna mimlijin bih. Mimlijin bih sabiex bħalmu miktub mi jiftaħar, ħajiftaħar fil-mulej. Jiġifieri jekk jiena rrid li nibda ingawdi u ngħix ħajja ta' erf, ta' den, ta' sapjenza, irrid nkun naf il-Kristu. Altrimenti huwa impossibbli għalija li jiena ta' bilħaq inkun għaref. Bi Kristu ikun sar possibbli għalik sabiex inti mbagħad titħarreġ fil-erf. Okay, xi ħadd illi ikkonverta u rrikorra lejn Ġesu u għarfu bħala s-Sid u Salvatur tiegħu, dana għadu kemm beda kors ta' tagħlim vera. Ġesu jsejħilna dixxipli, studenti. U studenti jibda biex jitgħallem, u jitgħallem mill-kindergarten u mbagħad primarja u mbagħad sekondarja, kull darba jona fil-level tiegħu. Il-Kristjan għandu qudiemu mbagħad sillabu fejn jista' jitħarreġ fil-erf. Isir aktar u aktar għaref prattikament. Ġabu jgħidilna kif. Ġabu 3, vers 13. Min hu għaref u intelligenti fostkom qed jgħidilna? Min huma? Ollu jdejkom. Min huwa verament għaref u intelligenti? U jekk nirridu nirraġunaw kif tirraġuna d-dinja, nibdew noħorġu ċ-ċertifikati tagħna mill-portfolios vera biex nurruhom u ngħid kemm aħna orrif. Orrif fil-ġeoloġija, orrif fil-mediċina, orrif fl-astronomija, hemm ħafna oqsma ta' tagħlim. Vera? Ġabu m'għandu f'moħħu xejn minn da assolutament. Min hu għaref u intelligenti fostkom? Ħajuri bimġiba tajba l-emejjel tiegħu bil-ħlewwa tal-erf. Fil-fema ta' Ġabu li hija l-fema t'Alla. Ġabu qed jikteb ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu. Ġabu qed jgħidilna illi l-erf narawh f'nies li għandhom imġiba tajba quddiem Alla. Imma jekk hemm lejra u imrar u ġlied f'qalbkom, la tiftaħrux u tikdbu kontra l-verità. Dan l-erf għaw qed ikun sarkastiku Ġabu. Dan it-tapar si jerf, qed jgħidilna, tajjeb fejn hemm il-ġlied u l-ftaħir u s-supervja u dal-affarijiet kollha. Dan mhux ġej mill-għoli, imma huwa tal-art, huwa tal-ġisem, huwa demoniku. Huwa ispirat mid-demonji tal-infern. Meta inti taħseb illi intellettwali u tant kibritlek rasek illi mbagħad ħassir buri u ħassir ħaddieħor tismaħ ta' dubbien. Dak mhux erf. L-erf li ġej mill-għoli huwa l-ewwel nett safi, imbagħad iħobb is-slim, it-tjieba, l-ewwa, u mimli ħniena u frott tajjeb. U imparzjal ma jżomm ħadd ma jurix ħaġa b'oħra. Ma jimxiex bl-ipokrizija. Dan huwa l-vera erf illi Ġabu qed jirrikmandana. L-erf awtentiku allura, l-erf vera. Wa dak l-erf li wassalni biex nagħti qima lill-Alla. Bniedem li jgħix tajjeb skont il-kmandamenti tal-Alla jqimu lill-Alla. U għet li jqim lill-Alla jfittex ukoll li jobdi l-kmandamenti tiegħu. Ġesu qal intom issejħuli sit u mgħallem sewwa tagħmlu għax hekk jien u jgħidilna wkoll illi intom bibi jekk intom tagħmlu dak li nikmandakom.
Bniedem li jibża minn Alla allura ifittex l-obdieħ, ifittex li qimu, iżommu fil-ħajja kollha tiegħu, fl-oqsma kollha, fl-aspetti kollha tagħha. U kapaċi wkoll jinterpreta l-ħajja mill-perspettiva tal-Alla. Subspecie eternitatis. Il-ħajja tagħna trab ħaj ħaninterpreta, ħanfissira fid-dawl tal-eternità. X'differenza tagħmel? Is-sejħa, l-vokazzjoni Alla tagħna hija sejħa tas-sema. Mhux sejħa ta' ċens jalaq. Tieħu l-aħħar nifsu daqshekk. Ekklesjasti 3:11 Alla għamel kollox tajjeb f'waqtu. Qiegħed ukoll f'qalb il-bniedem il-ħsieb tal-eternità, vera jew le? Għalfejn hawn daqshekk reliġjonijiet fid-dinja illi ifittxu lil minn infushom, iridu xi ħaġa ħjar, iridu tama lil mill-qabar. Alla poġġija f'qalb il-bniedem dik. Alla poġġija. Ma tistax taħrab minnha. Hija parti min-natura tagħna, Alla poġġa fil-qalb tal-bniedem il-ħsieb tal-eternità. Maħniex sempliċement trab illi temporanjament għandna l-ħajja ħanerġgħu mbagħad nsiru bħat trab. Ma ngħixu fit-tama tal-qawmien. Alla qiegħed f'qalb il-quriet il-bniedem il-ħsieb tal-eternità u għalhekk Alla jiġġudika lill-bniedem. Għax il-bniedem jaf li mhux maħluq għal id-dinja biss. Ma id-dinja hija għadba għal xi ħaġa infinitament aħjar jew infinitament għar minn din. Jekk għandek il-biża' tal-Alla, tipprepara ruħek. Jekk għandek il-biża' tal-Alla. Altrimenti tkun qed turek innifsek bħala l-iżjed bniedem baħnan, stupidu u ċuċ li jeżisti taħt il-kappa tax-xemx. Il-għax f'qalbek stess hemm il-ħsieb tal-eternità. U ma tistax tajt le, mhux qed nitkellem lilkom li taħsbuha bħali biss, qed ngħid il kulħadd. Il-bniedem hekk magħmul, Alla għamlu hekk. Għalkemm il-bniedem ma jistax jifhem mill-bidu sa tmiem l-emejja li jagħmel Alla. Vera hemm ħafna mistoqsijiet li nixtieq risposta għalihom u m'għandix. Avolja naqra l-Bibbja kollha m'għandix it-tweġiba għalihom. Ma jimpurtax. Ma jimpurtax. Alla tani biżżejjed sabiex nimxi fil-modija li hu fetaħ għalija. Allura jien qed insaqsi. Fid-dawl ta' kollu, tista' tkun għaref mingħajr Kristu? Ma naħsibx. Nikkorreġi nnifsi. Żgur li le. Żgur li le. Ma tistax tkun għaref bl-erf tal-Alla, tista' inti tkun mgħallem f'suġġetti ta' id-dinja, fil-fiżika, fil-bioloġija, fil-kimika, fil-matematika, fil-ġeografija, fil-lingwi. Tista' jkollok ħafna minn dat tip ta' mhux erf dak. Tarif. Tarif. Il-Bibbja tgħidilna it-tarif inefħek. Ma tux niftehmu ħażin. Tarif huwa importanti. Illi taf x'fiha l-Bibbja huwa importanti. Knowledge. Importanti. Per tarif waħdu ma jwaslek imkien. Aktar mit-tarif għandek bżonn l-erf u ċoħe l-kapaċità biex dak it-tarif tħaddmu sewwa. Għal ġittijek innifsek, għal ġitt tal-proxmu tiegħek u għal glorja tal-ek m'intix tagħmel hekk allura m'intix għaref. M'intix għaref. Imneffaħ bħal bużieqa, mimlija bl-arja, però appuntu m'hemm xejn sustanzjali. Għaliex bniedem mitluf, avolja huwa gradwat u infurmat u edukat tajjeb. Xorta waħda huwa nieqes minn dak l-ingredient wieħed u indispensabbli biex ikun verament għaref. X'inhu? Illi għandu l-Alla f'ħajtu. Bniedem mitluf, Pawli jgħid, intom darba kontu mingħajr Alla. Dik l-problema tal-bniedem. Immissa intom li darba kontu l-bot wis sirtu qrib bid-dem ta' Kristu. Dik d-differenza kollha. Bniedem mitluf
mhuwiex għaref għaliex biss qiegħed josserva l-ewwel stipulazzjoni tal-patt li Alla għamel magħna. Meta jgħidilna ma jkollkomx Alla toħra qudiemi. Dak il-kmandament għadu jgħod għalina llum, repetut fit-Testament il-Ġdid kemm darba. Il-fatt li l-Alla ħaju veru l-ħallit tas-sema u l-ard inżommuh bħala Alla tagħna, Alla tiegħi. Ma jkollkomx Alla toħra qudiemi. Għalhekk fis-Salmi 14 jgħidilna huwa l-iblaħ li jgħid f'qalbu m'hemmx Alla. Ħarra ta' xejn. Fl-estrem oppost ta' xi ħadd li għandu l-biża' Alla huwa dak il-bniedem li jgħid f'qalbu, forsi ma jgħidix man-nies għax jiddejja, forsi jistħi, forsi imma għalih ħajtu hija m'hemmx Alla. Nagħmel fattija, nagħmel fettilli, nagħmel skont kapriċċija, ma jindaħal ħadd. Dak huwa l-iblaħ. Huwa l-iblaħ. Aktar aktar fid-dawl tal-kmandament il-kbir. Ġesu pinpointjah il-kmandament il-kbir. Liema huwa l-kmandament li fih u bih iridu nifmu l-kmandament l-oħra tal-Alla. Ħobb il-mulja tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha. U l-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Jixħitna fid-direzzjoni tajba mill-ewwel. Il-biża' tal-Alla l-aħwa huwa l-pedament tal-erf. Huwa l-bidu tal-erf. Meta inti ħatibni dar, ma tibdix mis-saqaf vera, ma tibdix mit-tielet solar, minn fejn tibda? Anke li żed ma xafet tkun tifhem, ma xafet tkun perit, tibda mill-pedament. Pedament, jekk m'għandekx il-pedament, ħajtek. Jiġi l-għarrar jinqumu l-irwiefen u tinstab li hemm mibnija fuq ir-ramel. U kbira tkun it-tiġrifa ta' dik id-dar. Dan it-tip ta' biża, meta nitkellmu dwar il-biża tal-Alla, li jiena nittwerwer minn Alla. Nittwerwer x'jiena tant ċkejken u Alla huwa tant infinit. Li jiena rrid nurih rispett lill-Alla. Li tinkludi l-imħabba tiegħi lejh. Li jien ukoll irrid nuri timenza quddiem Alla. Alla mhux wieħed bħalna. Mhux wieħed bħalna. Bħalli kieku nistgħu niċċajtaw bih jew bl-affarijiet dwaru, jew b'kelmtu, jew bl-ordinanzi tiegħu, jew bil-ħolqien tiegħu. Dan il-tip ta' biża' għadu jgħod għalina llum minn dejjem għal dejjem jibqa' jgħod. Minn dejjem għal dejjem. Fir-Rivelazzjoni ta' Ġwanni, kapitlu 14, vers 6 jgħidilna. Ġwanni rajt anġlu ieħor itir f'nofs is-sema li kellu l-bxara eterna, kellu l-Evanġelju etern. Kellu l-Evanġelju etern biex ixandru lil dawk li jagħmlu fuq l-art. Lienna l-koll. Għaw dan anġlu mibgħut b'Evanġelju mill-bidu sa tmiem jibqa' Evanġelju, ġifieri jibqa' aħbar, messaġġ li hemm bżonn nilqawha altrimenti. U xandru lil dawk li jagħmlu fuq l-art il-kull ġens u tribu u l-sien u poplu. U jgħid bleħen qawwi, isimgħu x'inhu dan l-Evanġelju etern. X'taħsbu li hu? Ibżgħu minn Alla u għatuh glorja. Wow! Mhux ta' bxejn li aħna nirrepetu sikwit ma' xulxejn. Jekk ħanagħmel xi ħaġa, jekk ħanagħmel ta' karità ħanagħmel għall glorja ta' Alla. Kwalunkwe ħaġa li nagħmlu, imqar jekk tiekol jew tixrob. U kwalunkwe ħaġa oħra, għamlu kollox għall glorja ta' Alla. Mhux kliem fieraħ dan. Ibża minn Alla. Ibżgħu minn Alla u għatuh glorja għax waslet is-sija tal-ħaq tiegħu kull darba għalfejn għandi nibża minn Alla għax ġej il-ġudizzju. Dak iżommni jiena f'ċertu mod ta' biża, ta' twerwien m'hemmx ċajt. Hemm bżonn is-serjetà. Jekk ma nibżgħux minn Alla, nisvijaw. Nibdew nagħmlu dak li fetlinna. Traċedja. Imma l-anġlu hawnhekk qiegħed jagħtina aħbar tajba.
Ibżgħu minn Alla, issa li għandkom l-opportunità, ibżgħu minn Alla, għatuh glorja għax waslet is-sija tal-ġudizzju tiegħu, għatu qima lil dak li għamel is-sema, l-art, il-baħar, l-ejjun tal-ilmijiet. Għaliex għandi nibża minn Alla għax Alla huwa donatur ta' kull għotja tajba li jagħtini. U tkun vera għat vili li nirċivi minn għandu l-għotjiet tajba u ma nirrikonoxxix lilu. Mhux vera. Għalhekk mela rridu nagħmluha ċara. Alla ma tani spirtu ta' twerwir fis-sens li hemm ċans li jikkastigani u hemm ċans li jiġri li xi ħaġa oħra. Le, mhux dak is-sens. Mhux dak is-sens. Al kontrarju, Alla ma tani spirtu ta' skjavitu, ta' jasar biex nerġgħu nibżgħu jgħidilna Rumani 8:15. Imma tara l-ispirtu tal-adozzjoni li bih ngħidu abba missier. Ġifieri għandna konfidenza li nersqu quddiem Alla. Imma mhux tostaġni. Mhux konfidenza żejda. Illi nibdew noddu dak li huwa sagru bħalli kieku mhu xejn. Pawlu jgħidilna fl-Efesin 3:12 jgħidilna illi bi Kristu Ġesu għandna il-ħila nersqu b'qalbna qawwija bil-fidi li għandna fih. Iva, u rridu nersqu li Alla bil-fiduċja, bil-konfidenza. Ma b'daqshekk ma jfissirx ma nibżax minnu. Għax naf li Alla huwa li lejn minna. Li l-anġel tas-sema jgħattu wiċċhom qudiemu. Il-biża' tal-Alla kien u jibqa' determinattiv. U karatteristiku għal uliedu kollha. Kristjan illum għandu jimxi fil-biża' ta' Alla. Għandu jimxi fil-biża' ta' Alla. Jekk għajju deċiżjoni, jekk għandu għażliet jagħmel, irrid jagħmelhom fid-dawl tal-kelma tiegħu. Mhux jgħod li nnifsu baref. Pawlu jgħidilna billi għandna l-wedit tiegħu maħbubin, ħan nitnatfu minn kull faħx tal-ġisem u tal-ispirtu u nipperfezzjonaw it-taqdis tagħna, ġi ngħaddu l quddiem, nagħmlu progress fit-taqdis tagħna fil-biża' tal-Alla jgħidilna. Fil-biża' tal-Alla. Dak huwa l-motiv dal-aħħar tkellimna fuq il-Kristjan li jirregressa, jmur lura. Għalfejn jirregressa? Ma jkunx qed jikkoltiva fih innifsu l-biża' tal-Alla. Basikament dik hija raġuni. Għalfejn Kristjan li jara fil-Alla imbagħad jaqalura m'għandux il-biża' tal-Alla. M'għandux il-biża' tal-Alla. Minn fejn nġibuh dal-biża' tal-Alla? Minn fejn nġibuh? Ġesu għarrafna dwaru, però l-Ispirtu tiegħu, l-Ispirtu Santu, illi għanqalna, li motivana, li ħarriġna jitrenjana fil-biża' tal-Alla. Fil-biża' tal-Alla. Iżajja 11, vers 2 jgħidilna qed jitkellem dwar il-Messija, Ġesu. U jgħid li l-Ispirtu tal-Mulej joqgħod fuqu. Ħajdeskrivih l-Ispirtu Santu hawnhekk. Ħajdeskrivih isimgħu. L-Ispirtu tal-Mulej joqgħod fuqu, l-Ispirtu tal-erf u tad-den, l-Ispirtu tal-fema u tal-qawwa, l-Ispirtu tal-arfa u tal-biża' tal-Mulej. Innotaw, l-erf jissemma l-ewwel, il-biża' tal-Mulej jissemma l-aħħar, għaliex għax jispjegaw xulxin. Huma komprensivi. Kwalunkwe ħaġa oħra tista' tkun inkluża qiegħda bell-erf u l-biża' tal-Mulej. U l-għaxqa tiegħu tkun fil-biża' tal-Mulej. Bħalma Ġesu mexa fil-biża' tal-Mulej. U għamel ir-rida kollha tiegħu. L-ikel tiegħi huwa li nagħmel ir-rida ta' dak li batni u ntemm ix-xogħol li tani biex nagħmel. Dak l-ispirtu li strieħ fuqu fil-magħmudija tiegħu. Meta niżel l-Ispirtu Santu u strieħ fuq Ġesu irċieva l-Ispirtu Santu fil-milja kollha tiegħu. Huwa l-Ispirtu li qed jammar fina. Ejjew ma nirreżistuhx, ejjew ma niktuhx. Ejjew ma nberduhx, imma ħalluh jikkoltiva fina dan il-biża' tal-Mulej.
Hemm ta' bilħaq insiru ta' bilħaq nies. Insiru ta' bilħaq trabħaj, nobli, dinjitus. Għaliex? Għax ikun dak it-trabħaj qed jiffunzjona bħalma ħalqu Alla fil-bidu sabiex nagħtuh glorja, ġieħ, unur u barka.